Sa nhar it-tnejn mistennija jitħabbru aktar tnaqqis f'restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija tal-coronavirus f'pajjiżna. Ħabret dan il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli l-ġimgħa filgħodu waqt webinar fejn qalet li dan is-sajf Malta se jkollha sajf turiżmu e kif gradwalment ser jibdew jinfetħu diversi setturi fl-ekonomija fosthom ristoranti u lukandi. Il-Ministru Farrugia Portelli saħqet li l-ewwel magna li se tkun qed tinxtel f'dawn iż-żminijiet dik tat-turiżmu intern bejn il-Maltin u l-Awċin. Ħabbarna kif se jkun hemm sajf fis-settur turistiku kif is-sigħat li ġejjin sa nhar it-tnejn li ġej il-Prim Ministru se jkun qed iħabbar dawk il-kategoriji oħra fl-ekonomija li se jkunu f'pożizzjoni li jistgħu jiftħu. Inħarsu l qudiem kif immedjatament jitħabbru dawn il-listi flimkien mal-stakeholders tagħna aħna se nkunu qegħdin nippubblikaw protokolli ċari ta' kif wieħed se jkun jagħti opera biex ikun jista' jilħaq jattrezza ruħu qabel jiftaħ għal pubbliku Malti u turist Malti. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet ukoll li skatta mekkaniżmu bilaterali ma' 9 pajjiżi: il-Lussemburgu, in-Norveġja, is-Serbja, l-Slovakkja, l-Awstrija, ir-Repubblika Ċeka, il-Latvja u l-Iżrael biex jiġu diskussi ir-realtajiet tal-ivvjaġġar u jiġu esplorati il-possibilitajiet li jkun hemm vjaġġi siguri lejn dawn il-pajjiżi. Farrugia Portelli spjegat ukoll li madwar 99,000 impjieg f'dan is-settur diġà ġew salvati u mal-20,000 ruħ fit-turiżmu jieħdu l-għajnuna supplementari tal-COVID. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA Tony Zara wera s-sodisfazzjon għal dawn l-aħħar żviluppi u qal li s-settur tat-turiżmu f'Malta ser jerġa' jibda jara id-dawl. Jidher illi issa nistgħu nibdew naraw id-dawl at the end of the tunnel kif jgħidu. Jidher illi nistgħu ngħidu illi se jkun hemm is-sajf dis-sena fejn tidħol l-industrija. Żgur li mhux se jkun is-sajf tas-sena l-oħra, imma se nibdew bis-sajf. Min-naħa tiegħu b'referenza l-investiment ta' 5 miljun euro f'taħriġ lir riżors uman fil-qasam tat-turiżmu biex bekk il-prodott turistiku lokali jkun aktar kompetittiv u b'saħħtu wara l-pandemija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Bodičić qal li din l-iskema inħatfet fi ftit jiem. Rajna li 5 miljun euro li attwalment iffukajna għal dana it-training li kien hemm bżonn ittieħed f'inqas minn 4 ijiem. U allura qegħdin naraw kemm is-settur tat-turiżmu qed jirrispondi għal dak li qegħdin nipprovdu għalihom. Għal-webinar attendew b'mod virtwali madwar 1500 parteċipant mis-settur tat-turiżmu. F'dan il-webinar ħareġ kif l-istrateġija tal-Gvern Malti din il-ġimgħa ingħata ċertifikat b'saħħtu mill-Għaqda Dinjija t-Turiżmu fih dan il-ġnus Magħquda. Dan hekk kif kien infaħħar il-mod inkredibbli kif il-Gvern Malti mexa fit-turiżmu f'din il-kriżi globali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.